Bdiet il-kritika l-Prim Ministru Gonzi u tinfirex ukoll fost esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista. L-eks Ministru Michael Falzon huwa wieħed mill-opinjonisti li l-midja ta' Gonzi tikkwota u tistieden fil-programmi tagħha dwar il-politika lokali. F'intervista mal-ġurnal illum l-eks Ministru Falzon qal li Gonzi għandu problemi serji fil-gvern. Għandu problema kbira mal-backbenchers. Gonzi se jsiba diffiċli biex jikkonvinċi kandidati ġodda joħorġu għall-elezzjoni jgħid Falzon. Jgħid ukoll il-Prim Ministru qed jidher distrat b'affarijiet redikoli li ma jippermettulux li jaġixxi bħala l-kap. Jiddeskrivi li l-Prim Ministru bħala rasu ibsa u mhux flessibbli. Ironikament, il-kap nazzjonalista kien qed jitkellem fil-każin tan-Naxxar fejn jgħix u kien jikkontesta Michael Falzon li ma attendix għall-laqgħa. Michael Falzon huwa bniedem ta' rispett kbir, jiena dejjem nagħti każ xejn Michael Falzon. Jiġifieri nieħu pjaċir nisma' l-opinjonijiet ta' kulħadd. Qed jgħid li hemm ħafna deputati mdejqin ukoll. Pruvajna nistaqsu lil xi partitarji x'jaħsbu dwar id-dikjarazzjonijiet tal-eks Ministru Nazzjonalista imma l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista intervjenew u ma ħallewx lil dan l-istazzjon jagħmel domandi pertinenti fuq is-sitwazzjoni li qed isipruħu fiha l-Prim Ministru. Mod evidenti, mhux veru. M'għandix idea. Sinjur, ma nistax nagħmlu domanda. L-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista bdew jafżaw lil partitarji tagħhom biex ma jitkellmux magħna u ordnaw lin-nies preżenti biex jidħlu fil-każin. Fil-fatt il-Krutana kien l-aħħar wieħed li tħalla jidħol fis-sala biex isegwi d-diskors ta' Gonzi li fih iddefenda d-deċiżjonijiet li ħa fosthom fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma.